Il-kuntistabbli Simon Schembri huwa fost l-ewwel persuni li ser jibbenefika mis-servizz tal-Orthotic and Prosthetic Unit ġewwa l-isptar San Luqa. Dan il-proġett kien fost l-ewwel tal-kumpanija Steward Health Care fejn fi żmien li ġej mistennija li tibdel il-bini mitluq tal-isptar San Luqa għal ċentru modern ta' riabilitazzjoni. Alfred Camilleri, pensjonant li tilef riġlejh it-tnejn, huwa persuna oħra li qed tattendi regolarment għat-terapija f'din it-taqsima l-ġdida. Minkejja li ftit ta' snin ilu l-professjonista qalulu li mhux possibbli jsirulu riġlejn prostetiċi permezz ta' dan l-investiment minn Steward Health Care, dan issa jista' jsir possibbli u s-sur Camilleri qed iżur dan iċ-ċentru sabiex isirulu t-terapiji kollha meħtieġa qabel isirulu riġlejn prostetiċi. Għax kienu qalulu ma jistax isirulek. Qed tifhem. Umbat kienu ġew xi barranin, xi Amerikani u hekk, u ġejt applikajt, u batu għalija u ġejt. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega kif is-servizz l-antik tal-OPU ma kienx konsistenti, hekk kif minkejja li kien hemm Maltin jaħdmu fih sabiex isir prostesi, il-pazjent rid jistenna li jiġu professjonisti barranin darba kull 6 ġimgħat. Dan wassal ukoll għal ħafna skariġ kif ukoll għal lista twila ta' stennija. Badan kollu b'dan iċ-ċentru ġdid li jara aktar minn 15,000 pazjent, il-listi ta' stennija tnaqsu b'aktar minn nofs. U fejn qabel ħafna mix-xogħol kien isir barra minn Malta, issa l-prostesi qed jinħadmu ġewwa l-laboratorji f'pajjiżna. Iva, waħda mill-affarijiet li ħad tkun is-servizzi qed jimprovjaw illi għandna issa it-tim illi huwa permanenti f'Malta. Qabel kellna Maltin li jagħtu dan is-servizz imma kien ikun jrid jiġi xi ħadd minn barra darba kull 6 ġimgħat biex joffri dan is-servizz. Issa għandna t-tim permanenti hawnhekk u allura il-servizz jista' jingħata aktar fil-pront u l-prostezi wkoll jistgħu jsiru jinħadmu ġew pajjiżna stess.